Antonio Zampa ta' 48 sena mill-Belt Valletta li huwa qrib ħafna tal-Partit Nazzjonalista fosthom tal-eks Ministru Austin Gatt il-ħamis wara nofsinhar ġie ddeportat lejn Spanja sabiex jiffaċċja akkużi ta' traffikar ta' droga. F'Lulju li għadda Zampa kien involut f'argument quddiem id-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Huwa kien wieħed minn grupp ta' canvassers ta' Austin Gatt li kellhom il-kontroll tal-bieb ta' dħul ta' Dar Ċentrali waqt li kienet għaddejja laqgħa tal-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Nazzjonalista. Fil-15 ta' Deċembru tal-2007 Zampa kien arrestat fi Spanja b'konnessjoni ma' allegat sejba ta' droga. Huwa kien arrestat fl-ajruport ta' Girona qabel ma qabad it-titjira ta' Ryanair lejn Malta. Minn tfittxija li saret fuq nstabu aktar minn kilo droga kokaina li kienet destinata għas-suq Malti. Bejn Ottubru u Diċembru tal-2007 Zampa mar Spanja diversi drabi. Il-ġimgħa wara nofsinhar huwa kien skortat minn Malta lejn Alicante minn żewġ pulizija Spanjoli, raġel u mara. Alan Farrugia, kaċċatur ta' 24 sena minn Ħalluqa ammetta fil-qorti li nhar l-erba' filgħaxija qatel ajkla fil-limiti tas-Sarib tal-Għolja. Iżda kien arrestat tard l-erba' bil-lejl fid-dar fejn jgħix f'Ħalluqa. L-ajkla nstabet f'kamra falqa fil-limiti tal-Qerendi. Fit-tfittxija li saret fir-residenza fejn jgħix il-pulizija sabu 75 tajra fejn l-akkużat ammetta li kien qatilhom u ibbalzmhom huwa stess meta ma kellux il-liċenzja sabiex jibbalzma. Huwa ammetta wkoll li qabad dan it-tajr fl-aħħar 8 snin. Il-qorti għaldaqstant immultat lil dan il-kaċċatur is-somma ta' 4,600 euro, kif ukoll il-konfiska tal-vettura u snieter li juża l-kaċċa. Fl-aħħar nett il-qorti ordnat sabiex it-tajr ibbalzmat illi kellu l-akkużat jingħata lill-Mużew tal-Istorja Nazzjonali tal-Imdina.